Lejla tajba ħbibti mir-round tal-aħħar 16 tal-Koppa Italja Juventus 2 Monza 1. Kienet logħba illi il-coach Allegri kien sospejs u minfloku mexxa t-tim Marco Landucci li huwa l-assistant coach tal-Juve kif kien mistenni fit-tim Juventin inizjali kien hemm ammont kbir ta' żgħażagħ li tul dan l-istaġun Allegri oġbotihom opportunità fl-ewwel tim u biex jagħlaq il-lejla f'dan ir-round tal-Koppa Italja huma jingħataw l-ispazju. Fl-opinjoni personali tiegħi kienu tajbin, forsi jkun hemm plejers minnhom il-kwalità toħroġ imma irid ikun hemm iktar kontinwazzjoni li ma' kontinwazzjoni bħal kwalunkwe ħaġa oħra fil-ħajja tiġi b'iktar esperjenza. Ta' min jgħid illi fil-formazzjoni inizjali Allegri u Landucci ħarġu bil-formazzjoni ta' 3-5-1 il-formazzjoni li fl-aħħar logħbiet il-coach Juventin kienet jutilizza u kif kien mistenni fil-lasta ingħata post Perin biex isaraq xi ftit il-Szczesny illi bħas-soltu m'għandix xi ngħid veru waħed mill-players favoriti tiegħi qiegħda dmiru sewwa ma tantx kellu tort fil-gowl li qalgħu il-Juventus li sħan niġi għalih dalwaqt. Kien tajjeb ħafna għal-mod kif ħoloq l-ewwel gowl minn cross ta' McKennie jiena s-soltu maqdru ftit mhux ħażin li bid-daqqa ta' rasu mbagħad skorjaha Moise Kean imma sfortunatament fid-draw tal-Monza McKennie kellu tort kbir għax tilef lill-scorer tal-Monza u daqqa ta' ras stupenda ma kien ġabu draw. Sa llum f'dan l-istaġun il-Monza kien għadhom ma skurjawx. Gowl wieħed bir-ras. Kienet l-ewwel taqsima fejn Juventus ħarġu tajjeb, ma mbagħad ċedew xi ftit. Ngħaddi għat-tieni taqsima il-preludju tal-gowl li sa nispjega ftit fuqu kien ilu ġej b'xuttijiet minn Saulé, Elin Junior, tilef ċans kbir Moise Kean alla ħares kien xi logħba iktar tara għax naħseb kien jiddispjaċina immens. U barra minn hekk imbagħad ta' min jgħid il-perla tal-gowl ta' Chiesa. Chiesa li beda din il-logħba bħala sostitut, imma aktar ma beda jgħaddi l-ħin bdew idaħħlu plejers ta' esperjenza, peress il-logħba kienet għadha draw u għadhem dal-gowl kapa lavur. Kien l-ewwel gowl tiegħu minn mindu ritorna wara l-injury, l-aħħar gowl tiegħu mmur lura s-6 ta' Jannar tas-sena 2020, is-sena l-oħra, u bis-saħħa ta' dan il-gowl il-Juventus rebħu din il-partita biex għaddew għall-kwarti tal-finali. Fl-aħħar kien hemm ċans tajjeb ta' Di Maria li jisuċċaqlaq xi ftit fil-prestazzjonijiet tiegħu mal-Juventus jiena m'għandix dubju fuq il-kwalitajiet tekniċi ta' dan il-plejer biss però kif qed preċedentament s'issa l-istaġun tiegħu ma kienx wieħed eżaltanti imma qisu l-aħħar ġiex logħbiet rad xi ftit ċaqliq. Mela f'din il-tazza hemm ċans li nkomplu navvanzaw, jalla nkomplu mixjin forsi niġu bl-uniku ċans naħseb possibbli li verament hemm li forsi nirbħu tazza f'dan l-istaġun. Issa hemm logħba mill-ġdid kontra tim mill-Lombardija, din id-darba fil-kampjonat nhar il-Ħadd kien Bambini Rejt fil-għaxija
kontra l-Atalanta, imma mbagħad dwar din il-partita jien se jkolli ċans nitkellem iktar fid-dettall nhar it-tnejn li ġej. Il-kumplament tal-lejla tajba ħbieb tiegħi, Forza Juve, bħal dejjem u finu alla fine, saħħiet.